20 persuna oħra ġew arrestati mill-iskwadra ta' kontra l-vizzju ta' droga waqt tfittxijiet tal-arrieda li saru waqt attivitajiet ta' divertiment fil-limiti tar-Rabat Malta. Il-persuni arrestati ġejjin minn nazzjonalitajiet differenti u fosthom hemm xi Maltin. Il-pulizija qalu li l-etajiet ivarjaw bejn l-20 u l-34 sena. Id-drogi misjuba kienu jikkonsistu f'kokaina, MDMA, ħaxixa tal-kannabis, pilloli, ecstasy u ketamina. Fost il-persuni arrestati kien hemm Irlandiż li kellu fil-possess tiegħu 66 pakkett bi droga kokaina u raġel minn San Ġwan li nstab li kellu 6 pilloli ecstasy, 2 pakketti bl-MDMA u pakkett kokaina. Il-pulizija qalet li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u wħud mill-persuni arrestati mistennija jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin. Intant fl-aħħar sigħat l-iskwadra ta' kontra droga tal-pulizija arrestat ukoll 25 persuna oħra Maltin u barranin brabta ma' possess u traffikar ta' droga. Il-ħidma kienet konċentrata wkoll fil-limiti tar-Rabat bl-etajiet tal-persuni arrestati dvarja minn 17 għal 42 sena.